Iż-żbejħa Rieqda u l-ħwejjeġ tal-Imperatur huma żewġ cartoons bil-Malti li saru mill-organizzazzjoni mhux governattiva Right Deal flimkien mal-Kunsill tal-Malti. Kif spjegat il-kittieba u l-producer ta' dawn iż-żewġ produzzjonijiet, l-għanu li jkissru l-istereotipi li sa minn età ċkejkna it-tfal ikunu esposti għalihom. Għaliex il-prinċipessa dejjem għandha tiġi salvata mill-prinċep u mhux bil-maqlub. X'qed nuru hemmhekk? U inkella pereżempju l-fairies, il-patatini, għalfejn għandhom dejjem ikunu ta' ġilda ċara u mhux ta' kuluri differenti. U apparti minn hekk dan kollu importanti ħafna li anke it-tfal Maltin ikollhom cartoons bil-Malti, lingwa tagħna, lingwa tant sabiħa u importanti u għaldaqstant b'dan il-proġett għadna kollox f'daqqa. Il-ħrafa tal-ħwejjeġ tal-Imperatur tgħaddi l-messaġġ ta' iżjed fiduċja lejn nies minn pajjiżi differenti. Iż-żbejħa Rieqda trid tgħaddi l-messaġġ li n-nisa jista' jkollhom ruoli importanti wkoll. Tkellimna ma' żewġ titfal eżatt wara li raw dawn il-cartoons. Il-bniet jistgħu wkoll ikunu koraġġużi bħal subien u li mhux li rridu naċċettaw li n-nies l-oħra li mhumiex bħalna. Daw il-cartoons kienu ħafna smieħ u il-prinċipessa kienet salvatu il-prinċep. Għax is-soltu naraw kif naraw. Il-prinċep isalva l-prinċipessa. Il-President Mary Louise Colero Preca qalet li dawn il-cartoons jagħtu talima li ħadd m'għandu jibża minn minnu differenti minnu, waqt li għandu l-messaġġ li jekk il-bniet ikunu determinati jistgħu jaslu daqs is-subien. Il-President qalet li dawn il-cartoons iħeġġu wkoll biex it-tfal jużaw iktar l-ilsiem Malti kemm meta jaqraw u wkoll meta jitkellmu. Il-ħwejjeġ tal-Imperatur u ż-żbejħa Rieqda se jintwergħu qabel xi films fuq it-televiżjoni u se jkunu wkoll fuq l-internet.